L-istorja ta' Malta hija interessanti ħafna, ovvjament, għaliex Malta huwa pajjiż żgħir ħafna, popolazzjoni żgħira ħafna, imma minkejja dan għandha l-lingwa tagħha u għandha snin twal ta' storja li huma distinti għal dan il-poplu Malti. U aħna poplu interessanti għal dik il-raġuni wkoll li ma tantx għaw popli żgħar fid-dinja li kienu daqshekk reżiljenti u rnexxielhom jippreservaw il-lingwa tagħhom. Anka saħansitra jkollhom soċjetà u stat indipendenti u sovran. Din hija xi ħaġa pjuttost rari fil-popli iż-żgħar, għaliex ovvjament il-popli iż-żgħar matul is-snin kollha tal-istorja kif anka ħanaraw kienu vulnerabbli għal ħafna affarijiet, estinzjoni, kolonizzazzjoni, appropriazzjoni ta' riżorsi tagħhom minn kollox jiġifieri. B'xi mod jew ieħor il-Maltin issopravvivew, mhux neċessarjament għaliex il-Maltin kif nafuhom illum il-ġurnata huwa poplu pjuttost ġdid, jiġifieri il-Maltin indiġeni kif nafuhom illum mhumiex il-Maltin tal-preistorja, għaliex matul l-istorja kien hemm ħafna breaks u kien hemm ħafna diżastri fejn saħansitra waslu biex il-gżira tkun battala, vojta, min nies. Jiġifieri hija storja interessanti immens